konna qegħdin ngħidulkom illi tħallna naqra tard għaliex kellna diversi materjal x'nippreparaw illum konna qegħdin naraw il-Grand Prix ta' Singapore flimkien ma' diversi partitarji ta' tim ta' Red Bull Racing illi wkoll kienu qegħdin jaraw din it-tellieqa fil-stabiliment Bistro 64 ġewwa Santa Vendra. Nixtieq ngħidu għal daqstant grazzi sew lil sidien tal-istabiliment Bistro 614 kif ukoll lill-paġna tal-grupp ta' Facebook tal-partitarji tar-Red Bull illi illum ospitawna u ma tawna l-opportunità illi naraw it-tellieqa magħhom u aħna wkoll kif ser taraw iżjed il-qudiem għamilna xi ftit intervisti wkoll illi sejrin appuntu intukom iżjed tard waqt dana il-posteries li wejn kif kont qiegħed tgħid qabel ma ġejna indikati li kien il-problemi ta' sound jidher li kienet tellieqa tajba minkejja kollox. Le kellha tellieqa li l-ewwel ġiet delayed kellna xi donna nistennew xi siegħa sakemm tibda, it-tellieqa kienet waħda twila rajna diversi inċidenti u minn daqstant ħadna gost narawha. Ejja ħalli naraw naqra ir-riżultati illi għandna, riżultati però li għalissa dom provizorji minħabba illi fuq it-trakka rebaħ Sergio Perez fuq Charles Leclerc u Carlos Sainz. Imma l-uffiċjali qegħdin jaraw ftit xi inċidenti relatati ma' Perez għax jidher li kien hemm xi overspeeding fil-safety car illi rridu wkoll qegħdin ukoll jaraw għal daqstant żommu fraskom li almenu fejn jidħol il-podju dawn huma riżultati provizorji. Mela, Sergio Perez kif qed ngħidu rebaħ fuq Charles Leclerc u Carlos Sainz dawk huma il-podju u mbagħad il-komplement tal-postijiet ta' żona punti Lando Norris ir-raba, Daniel Ricciardo il-ħames, il-McLaren iġibu 22 punt ta' nitkellmu fuqhom iżjed tard. Ukoll Lance Stroll is-sitta fuq Aston Martin, Max Verstappen iċ-champion tad-dinja is-seba' fuq Red Bull Racing, Sebastian Vettel it-8 fuq Aston Martin, Sir Lewis Hamilton id-9 fuq Mercedes u fl-10 pożizzjoni Pierre Gasly fuq Alfa Tauri. L-aktar leb veloċi ta' tellieqa għamilha George Russell ħin ta' minuta 48.458 ta' sekonda. Ejja ngħidu hekk. Forsi kienet mistennija wejn rebħa ta' Red Bull, imma ma rebħitx ir-Red Bull li konna qed nistennew. Le, l-ewwel nett Sergio Perez għamel tellieqa kbira, nemmel li l-aqwa tellieqa li għattrajtu jagħmel fl-opinjoni tiegħi u meritament rebaħ it-tellieqa. Però jiena l-Verstappen qatt ma stennejtu li ħajbaħ din it-tellieqa għax meta Singapore hija street track mhix faċli taqbes u meta tibda minn daqshekk lura u qed kienet tagħmel ix-xita wkoll tagħmilha diffiċli immens biex taqbes, jiġifieri ma kontx qed nistenna li l-Verstappen jirbaħ id-darba. Le, fil-fatt il-fatt li beda 8 ukoll penalizzatu. Personalment però stennejt xi ħaġa mant il-Ferrari. Ejja ngħidu li Perez irnexxu jaqbiżhom fit-tluq u baqa' sejjer għal triqtu biss naħseb li dan kien ċans tajjeb għall-Ferrari wejn illi jispiċċaw jieħdu tellieqa. Nemmel li t-tellieqa ntrebħet fl-ewwel kantuniera għax kieku Leclerc baqa l-ewwel post hija nemmel li Ferrari setgħu jibgħu dik it-tellieqa għax Leclerc dejjem kien fl-istess livell ta' pace li kellu Perez, apparti l-aħħar ftit tat-tellieqa fejn imbagħad fin-niexef rajna Perez li beda jaqtaw il-Leclerc u fil-fatt rajna ġlieda tul kważi t-tellieqa sħiħa bejn Perez u Leclerc. Forsi mhux dak is-side-by-side action iżda bħala ħinijiet dejjem rajnihom fastest laps dow partu ħafna bejniethom, jiġifieri il-pace għal Leclerc hemmhekk kien jgħid biex jibgħat it-tellieqa iżda ma kienx Ferrari. Jiena fil-fatt però naħseb illi minkejja kollox xorta waħda għandhom jiġru ikunu sa ċertu punt sodisfatti l-Ferrari il għaliex.
Ġew it-tieni u t-tielet u meta tqis illi il-Mercedes kellhom dak il-momentum illi kienu kważi ġew magħhom għall-ġlieda t-tieni post tal-kostrutturi, naħseb li dan kien riżultat importanti għat-tim ta' Maranello biex ngħidu kollox, anke meta tqis li l-Mercedes illum Sir Lewis Hamilton spiċċa d-9 u George Russell saħansitra spiċċa fit-13 pożizzjoni. Le naqbel ma li qed tgħid int nistgħu ngħidu li ġlieda kostrutturi bejn Red Bull u Ferrari spiċċati, ġifieri il-Ferrari l-għan prinċipali tagħhom istgħu li jżommu t-tieni post fi klassifika tal-kostrutturi. U nemmen li t-tieni u t-tielet post kienu riżultat tajjeb ħafna għal Ferrari u t-tifosi għandhom ikunu soddisfatti b'dan ir-riżultat. Sadattant ukoll inħeġġukom biex min irid jgħaddi xi kummenti fuq dak li qed nitkellmu waqt dan il-programm jkun jista' jagħmel dan bħalma mhux biss biex tiġbdulna l-attenzjoni li mill-ġdid nerġgħu nirringrazzjawkom. Dan kien ċappara ċumba jgħidilna grazzi tal-li ġejtu l-event. Nisperaw li ħadtu gost magħna wkoll. Grazzi lilkom dan kien illi wkoll għanidwek aċċettajtu l-istedina li għamilnilkom illi niġu wkoll nikkaverjaw it-telliqa magħkom, kien ta' pjaċira lina wkoll illi bħala l-Kamra Sportiva ġejna l-daw l-avvenimenti, jalla jkun hemm avvenimenti oħra fejn kunu nistgħu mmorru u anke nieħdu intervisti wara t-telliqa ma' membri ta' supporter club oħra, aħna bħala Kamra Sportiva miftuħin għal kulħadd, McLaren, Ferrari, Red Bull, Williams, Voldiri, nieħdu pjaċir illi ikun avvenimenti li wkoll nkunu nistgħu inkopru b'dan il-mod. Inkomplu niżlin issa wara l-ewwel 3 postijiet għal kumplament tal-finishing positions li kellna u issa permettuli nieħu naqra nifsi għaliex dawk it-22 punt illum kellna bżonnhom daqs il-ħobs il-McLaren u meta tqis illi l-Alpine it-tnejn ma spiċċawx għax kellhom il-problemi tal-magna kienu punti importantissimi għat-tim tal-McLaren kif ser naraw iżjed il-qudiem anzi nistgħu wkoll nurukom il-klassifika tas-sewwieqa u tal-kostrutturi din id-darba ħanibda tal-kostrutturi fejn alright it-tim ta' Red Bull baqa' fuq quddiem anke diġà aċċennajna dan kollu, Red Bull 576, Ferrari 493, Mercedes 373, rajna wkoll dak id-distan grazzi għal dak it-33 punt miksuba mill-ħomor u fir-raba post fl-aħħar il-McLaren nerġgħu naqbżu lill-Alpine 4 punti u wejn l-Alfa Romeo għadkom hemm b'52 biss ejja ħalli inkomplu tkellmu fuq it-tellieqa, żgur li daw il-punti wejn kienu essenzjali tawna naqra tan-nifs il-McLaren id-darba. Le, importanti ħafna għal-moral tat-tim, għal-moral tas-sewwieqa speċjalment Daniel Ricciardo li qas niftakar l-aħħar darba li ġab il-punti, kiseb l-aqwa riżultat tiegħu tal-istaġun jiġifieri il-McLaren bħal mettejn jistgħu jieħdu nifs fl-aħħar għax qabżu l-Alpine fl-standings li kont nippretendi fil-bidu tal-istaġun. Le, fil-bidu tal-istaġun kont qed nippretendi illi jekk almenu ma nerġax nieħu lura t-tielet post inkun qiegħed imwaħħal ma' t-tielet karozza ħanejdu sfortunatament kif nafu ġara li ġara, issa nispera li almenu b'xi mod Ricciardo jqum minn hemm l-aħħar 4 tiġrijiet u jirnexxilna wkoll niddefendu dak ir-raba post. It-twissija li nagħti lil sħabi s-supporters tal-McLaren hija it-tellieqa għadha twila, għad fadal ħafna tiġrijiet u għad jista' jiġri minn kollox. Ovvjament li t-tama l-għanna hija li Ricciardo jqum minn hemm għax jekk Lando xogħlu qed jagħmlu Danieli ifhimni. M'hemmx għalfejn nkompli nelabora għaliex tkellimna kemm il-darba fuq Ricciardo, intom darba l-Alfa Romeo kontu viċin iġġibu l-punti, wejn? Konna viċin, iżda l-ewwel qed nemmen li deċiżjoni li jitfgħu il-Bottas fuq is-sos kien konta żbaljata għax fil-fatt lejn l-aħħar beda jinqata' lura minn Gasly u hemmhekk żgur kellna ċans biex inġibu l-10 post. Iżda il-pace, l-outright pace mhux jgħidem fil-kawza tal-Alfa Romeo, jiġifieri
ma nemmix li kien ħaqna nġibu punt ġewwa din it-tellieqa iżda tlifna ċans li innaqru l-10 post min-naħa ta' Bottas. Però minkejja kollox il-vantaġġ għadu hemm, għatantkom vantaġġ komdu volleri il-punti li ġibtu fil-bidu tal-istaġun qed jiswewkom issa, Le, punti li ġbarna fil-bidu kienu essenzjali għax kieku żgur mhux il-sitt post għax qegħdin apparti r-riżultat ta' Monza li ksibna punt wieħed biss għamilna xi 4 tliqa fejla ma niġbux punt wieħed. Situazzjoni simili bħalma qegħdin il-ħass fiha jiġifieri li ġbarna l-punti fil-bidu tal-istaġun iżda in-nuqqas ta' development qed jidher ċar fi punti ta' kostrutturi. Tajjeb ngħidu wkoll għal fini ta' kronaka illi Guan Yuzu ma spiċċax it-tellieqa minħabba Nicolas Latifi li sa fl-aħħar se neħilsu minnu fl-aħħar tal-istaġun. Natu naqra ħarsa mill-ġdid lejn il-punti u naraw double finish oħra mit-tim tal-Aston Martin, Lance Stroll is-6, Sebastian Vettel it-8, l-Aston Martin li kwiti raġaw naqru l-punti llum. Le, jikot sorpris ħafna b'Lance Stroll li jiena nħobb maqdru biex ikun onest. Le, mhux waħdek. Jiġifieri wieħed minn dawk li ġeħeġ li naqla l-użda illum għamel tellieqa eċċellenti fejn ma jagħmel l-ebda żbali u kien konsistentament weekend sħiħ aħjar minn Sebastian Vettel li xi wħud jgħidulu the Lion of Singapore. Jiġifieri performance tajba ħafna minn naħa ta' Stroll, minn naħa ta' Vettel ukoll li rnexxielu jikseb it-8 post u kien ħajkseb il-7 post kieku mhux l-overtake ta' Verstappen fl-aħħar dawra ta' tellieqa. Jiġifieri minn daqshekk l-Aston Martin jistgħu jieħdu nifsu wkoll għax kellhom bżonnhom daw double points finish ukoll. Sawa wis, Verstappen kif tiġġudika t-tellieqa tiegħu wejn? Jiena naħseb illi ipprova bil-mitluf jieħu li jista' hemm minnhom kien saħansitra lejn naħa tisfel tal-klassifika rnexxielu ħanejtek bid-determinazzjoni u l-grinta tal-jum iġib jaqbes lil Sir Lewis Hamilton kif ukoll lil Sebastian Vettel fl-aħħar ma nasibx kellu tellieqa ħażina l-Max minkejja kollox. Naħseb seta tkun aħjar għax naħseb Verstappen għamel diversi żbalji li ma rajnihomx għamel dan l-istaġun fil-fatt kellu il-lock-up meta prova jaqbes il-Sebastian Vettel jekk jsir żbaljat li telfitu ħafna pożizzjonijiet, telfitu ħafna ħin kellu jidħol fil-pista biddel dawk it-tires. U rajnih jagħmel xi żbalji pereżempju fl-itluq tiegħu Verstappen huwa magħruf li jkollu ħruġ vera tajjeb. Iva, l-lum drabu kellu tluq ħażin. Kellu tluq ħażin ħafna din darba, jiġifieri. Fl-opinjoni tiegħi Verstappen ma kellux tellieqa tajba iżda fl-aħħar mill-aħħar bniedem minkejja li għamel staġun domina għall-aħħar il-Verstappen illum kellu naħseb waħda l-unika tliela ħalli statejt ftit żejra diżappuntanti tal-istaġun. Infatti dan kien ċoppara jerġa' jibgħatilna fejn jgħidilna loka eżaġerata fuq Lando Norris li kienet lejn l-aħħar tat-tellieqa. Pierre Gasly mbagħad jieħu punti oħra l-Alfa Tauri illi minkejja kollox fil-klassifika tal-kostrutturi għadhom kemm xejn lura fil-fatt wara l-Alfa Romeo b'52 għandna l-Aston Martin b'57 il-ħassu l-Alfa Tauri b'34 volli dik il-ġlieda s-7 post fil-kampjonat tal-kostrutturi. Le, s-sitta intom. S-sitta intom u s-seba' hemm. Nemmen li hemm ċans li jilquna s-sitt post jiena jekk nibqgħu se nibdirata li ma ġibux il-punti. Għadek m'intix konfidenti. Minix konfidenti li ħanżommu dak is-sitt post. Naw kol komment fuq Joseph Kalleja, Ricciardo, kif għadni kemm aċċennajt Joseph Ricciardo sa fl-aħħar ġab il-punti sa fl-aħħar għamel xogħlu, issa nisperaw li l-aħħar 5 tiġijiet ma jerġax jilabu tal-Sleeping Beauty iqom minn hemm u jġib il-punti li għandna bżonn biex niddefendu b'suċċess ir-raba post minn fuq il-qawwa tal-Alpin illi biex nkun wedna kollox għandhom karozza tajba u għandhom l-enormità ta' sewwi illi huwa Fernando Alonso. Wejn ġiex minuti fuq l-iskandlu li kellna f'Singapore,
il-kustjoni tal-budgets illi wkoll għamet allegatament il-Mercedes qed jgħidu illi il-Red Bull qabżu l-budget b'xi 5 miljuni u hemm l-Aston Martin illi jidher illi wkoll inkixfulhom il-karti ukoll fuq dan ir-rigward ifhem, ir-regoli qegħdin mal kulħadd. Biss jiena naħseb illi din kompli tissaħħan il-qija f'dik li personalment inqis bħala gwerra bejn il-prinċipal tal-Mercedes Toto Wolff u l-prinċipal tal-Red Bull Christian Horner. Inna naraw għaddejn bijadi mhux ħaġa ġdida naraw Toto Wolff u Christian Horner jiġġieldu bejnietom fuq dawn l-affarijiet. Kemm vera ħadd ma jista' jgħid bħalissa. Ir-riżultati joħorġu nhar l-erba' meta l-FIA tippubblika l-kontijiet. Però jekk isibu li verament ir-Red Bull qabżu il-cost cap u qabżu sew, jaf naraw tibdili drammatiċi fejn jidħol il-kamp ta' Red Bull u s-sena li għaddiet. Ma nafx eżatt x'inhi il-penalità? Lajta hija li tkun xi penalità simili li laqtu l-Ferrari fl-2020 meta ma ħallewhomx jiżviluppaw il-karozza kif suppost qed nara Joseph Calleja jgħidli illi l-Ferrari wkoll involuti fil-kredu. Biss Joseph, naf li inti supporter tal-Mercedes, ejja ngħidu li all right. Parlaw naqra Benotto u Laurent Michaels imma mhux daqs il-burdel illi qajjem Toto Wolff żgur mhux forsi. Jiġifieri, mela qabel ma mmorru għall-parti finali tal-programm, l-ewwel nett nagħtu naqra ħarsa lejn il-klassifika tas-sewwieqa kif inhi bħalissa fejn Max Verstappen għandu 341, Charles Leclerc 237, Sergio Perez 235, id-distakk hemmhekk waqa' għal żewġ punti, George Russell 203, Carlos Sainz 202, Sir Lewis Hamilton 170, Lando Norris 100, Esteban Ocon 66 u Daniel Ricciardo jirnexxielu jitla diversi postijiet illum Dan Eric jitla b'29 punt fil-11 il-pożizzjoni u l-ġlida t-tieni post fil-klassifika tas-sewwieqa tkompli ħanejdu hekk. Issa tiħrax bejn Leclerc, Perez u anke Russell. Jiena għalissa ma neskludikx però fadal ħafna tiġrid. Fadal ħafna tiġrid, jiġifieri jaf jidħol fit-taqtija Carlos Sainz ukoll. Eżattament. Ma semmejniex li llum minkejja li kellu teliqa kemm xejn diżappuntanti bħala pace xorta waħda spiċċa fil-podju, jiġifieri Carlos Sainz hemmhekk ħajkun qiegħed. Diħa tkun ġlieda li ħanibqgħu narawha sa l-aħħar tellieqa. Jiġifieri m'iniex qed niskludi l-fatt li tul il-bqija tal-istaġun it-tieni post jinbidel ħafna. Eżattament. Mela, niġu għall-parti oħra ta' dan il-programm fejn kif konna qed ngħidulkom, illum konna qegħdin nassistu għal din it-tellieqa fil-establiment Bistro 516 f'Santa Venera, anzi Bistro 64, skużawni, f'Santa Venera. U konet nassistu din it-tellieqa ma' diversi partitari fosthom supporters tar-Red Bull, tal-paġna Red Bull Fans Malta li wkoll magħhom konna qegħdin naraw din it-tellieqa. Biss serulkom video ta' xi intervisti illi ħadna jien u Wayne ma' kopja illi ir-raġel iżomma Red Bull u l-mara iżomma l-Ferrari. Naraw ftit din il-klip qasira bl-intervisti illi ħadna jien u Wayne u mbagħad niġu biex nikkonkludu il-video log ta' reazzjoni illi għandna l-lejla. Mela, miegħi għandi l-Luana ċini, supporter tal-Ferrari, illum kienet qalb is-supporters tar-Red Bull. Jiena naħseb illi minkejja kollox xorta tkun tkunu sodisfatti illum minħabba fatt li ġibtu double podium u l-ġlied eventwali li għandkom mal-Mercedes. Iva vera imma xorta fatt li mill-bidu tal-tattiġija da mill-ħruġ Leclerc raqat. Għalija mhux sodisfazzjoni ġittieni meta kien seta' faċilment jiġi l-ewwel. Għalija tilifa minħalqu d-darba ma nistax nagħmlu fl-istrateġija ma kienx strateġija ħażina. Għalija xi tiżappuntini.
Second is the first of all losers, kif kien jgħid. Eżatt, tissemmi Max Verstappen nsemmi Ron Dennis, il-kbir tal-McLaren. Kif għattajt inti kien diżappunt, biss naħseb illum għenitkom ukoll il-fatt li l-Mercedes ma plejsjawx. Dik waħda apparti minn hekk anke l-fatt li jista' jkun mhux daqshekk faċli għal Max Verstappen li fit-tiġi li jmiss jsir ċampion tad-dinja. ċampion tad-dinja fuq kollox, diffiċli ħafna għalina li nerkuha ma intuh forsi naqra aktar kedda. Taħseb imma li sal-aħħar tal-istaġun jirnexxilkom tirku tal-lieqa? Nisperaw. Ħadd ma jaf il-siġriet tal-barkun, ġifieri tibda kif rajna l-lum stess. Bdejna l-ewwel konna pole position u marbaħna ġifieri ma tistax tgħid. L-aħħar domanda qabel ma nkomplu il-posters tagħna, il-fatt li il-distana kampjon huwa miġġled bejn Red Bull u l-Ferrari. Inti supporter tal-Ferrari u raġel tiegħek Jason supporter tal-Red Bull. Kif tgħixu din ir-rivalità sportiva? Ġlieda kuljum. Terġgħu tgħid? Fem, le, jina, għamiltu għek, jina Max in-nizlu naqra xina basta ma jbax Hamilton, ġividi dik il-matti għabba. Fem, naħseb mux bħal kull supporter tal-Ferrari. Eżatti, ma rridx li Hamilton għatti għaddi li Schumacher fil-World Championship, ġividi dik importanti għalli li ma narax li Hamilton jerba. Fem, mux ma li ħagġa faċli dak supporter li xurxin. Immorru naraw Grand Prix flimkien, jinkont dik il-persona li ġennintu biex jibdejja Formula 1. Xtaqtu fil-verità li meta bda jara il-Formula 1, ovvjament, jżomma l-Ferrari, ma qatt ma kellu dik il-grinta li jżommahom. So, jien anke fl-aħħar tiġġija tas-sena l-oħra, naħseb kelli ħażin aktar minnu meta rebaħ Max, ġifieri rajtu jerbaħ lil Max din is-sena wkoll. Ma kienx ħaġa faċli nara lil Max jerbaħ u x-xaħat minn tiegħi, imma xorta m'għaddejja ġdaqshekk jgħidu hekk xorta nisni. L-aħħar forsi messaġġ qasir is-supporters tal-Ferrari li qed isegħu l-programm tal-lum. Kuraġġ, forsi sa nagħmlu nerfu championship, sena ma nemmix jieda sekk. Waqt li l-ewwel rajna li supporter Ferrarista, issa mi għandi is-supporters ta' Red Bull li naqdu hawnhekk li nirringrazzjakom tal-istudentuna. Kellna naħa mill-garax li rebaħ it-tenniqa ma' kien Perez, issa mill-banda l-oħra Verstappen bata punt tiġrija kollha spiċċa biss is-seba' post. Xi tgħidilna dwar it-tenniqa? Perez beda jidher konsistenti t-tiġrija kollha, kif kulħadd ovvjament jaf. Il-bija Max nemmen jiena li fhem minnhom eżaġera. Ma kienx ħaqqu li eżaġera daqshekk, imma ġiet li ġibtu. I mean, m'hemmx tagħmel. Is-seba' post ġibna naqra żgħira punti, aħjar mix-xejn. Ovvjament, issa naraw għal-ġapat u għal-Sassuolo. Ovvjament, Terbidu Verstappen kellu ċans jibbaħ il-kampjonat dit-teliqa, però dejjem kienet tideli. Xorta kienet kbira. Kienet diffiċli li pruva jagħmel daqshekk distak teliqa waħda, iżda suppost għandu jagħmlu l-opinjoni tiegħi. Fimni, jekk jagħlaq il-Ġappun ikun tajjeb imma fl-istess ħin supporters tajjeb u mhux tajjeb, għax ovvjament ikun baqa' tiġrijiet. Nemmen li fimni għandu ċans, għandu ċans issa tgħid biex jagħlqu, ma nemmix li forsi jagħlqu fil-Ġappun, ma nafx ngħid eżattament, onestament. L-aħħar ħaġa, naħseb kien trakka importanti wkoll għal Perez li ħadd lilu żgur u l-moral għadha tiġrijiet li fadal għax kien għaddej minn diversi tiġrijiet fejn kien pjuttost diżappuntanti f'opinjoni tiegħi. Fimni, forsi jekk ngħidu diżappuntanti, forsi ngħidu mhux daqshekk. Imma Perez dejjem kien jidher li kien konsistenti biżżejjed tajjeb fil-kampjonat, imma nemmen li bit-tiġrija tal-lum u bir-reqqa tal-lum, ovvjament kif qed tgħid inti l-moral huwa tajjeb naħseb tiegħek.
Tanalu ħafna, il-moral tiegħu żgur. Mela, rajna mek dawk l-intervisti ma' Jason u Luana Cini, il-kopja ta' partitarji illi intervistajna u kol, grazzi u kol tal-li għacċattaw li jinaqdu maħna f'dina l-intervista. Kumment finali fuq it-telliqa tal-ġimgħa d-dieħla Wayne. Suzuka, it-trakka tal-Honda u prattikament Verstappen joqsu madwar 8 punti biex jala it-telliqa. It-telliqa ħansejħu lajk ta' t-tieni kampjonat tiegħu. Suppost għandu jgħalqu, ma narax għaxix mandu xarfejn, għandu laqwa karozza, palissa jgħet laqwa sewwieq, f'opinjoni tiegħi jgħet isuq palissa, jiġifieri nistenna li iċ-ċelebrazzjonijiet ta' Red Bull għandhom isiru l-ġimgħa d-dieħla jiena. Eżattament, jiena min-naħa tiegħi bħalek nistenna li l-Max jalaqa l-ġimgħa d-dieħla, imma ovvjament jiena nħares naqra ħansejħula lejn iżjed l-erja li tinteressani li hija l-ġlieda raba post u naraw Daniel Ricciardo u x'kapaċi jkompli jgħin il-Lando Norris iġib il-punti ma ninsewx illi Suzuka hija telliqa illi kapaċi wkoll tara x-xita u f'każ li naraw x-xita f'Suzuka kapaċi tkun telliqa illi Simili bħal ma rajna llum. Eżattament, u mhux biss taf tkun tiftaħ iktar ir-riżultati. Jiena fil-fatt jiġuni żewġ titlila illi baqgħu fl-istorja tal-Formula Wieħed minħabba x-xita. L-ewwel waħda fl-1994 fejn f'telliqa mwaqfa fit-tnej Damon Hill irnexxielu jżomm il-Michael Schumacher warajh on average ma kienet waħda mill-ikbar tlila illi saqħil fil-karriera tiegħu u mbagħad is-sena ta' wara meta għal darb'oħra fix-xita Schumacher kien iddomina, Johnny Herbert kien spiċċa t-tielet, il-Benetton kienu għamlu festa kbira għaliex kienu rabħu l-kampjonat tal-kostrutturi u jiena ta' tifel li kont bħal l-idolu tiegħi spiċċajna nibku wara t-telliqa Hill kien waqaf u ovvjament jien ta' tifel li kont ma kontx kontent appuntu bir-riżultat. Mela, grazzi lil Wayne li kien magħna llum, grazzi wkoll lil partitari ta' Red Bull u tal-Ferrari li kellna, grazzi wkoll lil Bistro 64 li laqgħuna għal din it-telliqa. Iżjed tard il-lejla dan il-video ser ikun qiegħed fuq l-istazzjoni uffiċjali tagħna ta' YouTube, komplu nkitbu hemmhekk il għaliex ukoll għandna diversi kontenuti li qed nħorġu wara l-live stana, fosthom il-programmi botta u risposta reazzjonijiet ta' tliela u ħafna iżjed. Waqfa żgħira u daqs sija u kwart oħra ikollna it-tieni xandira għal-lejla il-programm Mix Zone fejn il-lejla ser ikollna d-debut ta' Kopajt Chris, il-YouTuber tal-Liverpool fejn se jkun qed ikellimna fuq il-logħba Liverpool kontra Brighton and Hove Athletic u mbagħad ikollna lil Clayton Żammit iċ-ċomba illi ser jitkellem fuq il-logħba bejn Empoli u Milan. Naf li hawn ħafna qegħdin jistennew il-video tiegħi ta' Inter Roma, dak se joħroġ għada flimkien ma' l-video ta' Juventus Bologna minn Mark Xkembri. Sakemm nerġgħu niltaqgħu fil-każ tiegħi bħala Antonello għada u fil-każ tal-Kamra Sportiva iżjed tard il-lejla, ħudu ħsieb u niltaqgħu m'għandhomux saħħit.